Ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili nsabu għaddejn b'ħidma delikata biex isibu lil Miriam Pace, mara ta' 55 sena u ta' żewġ titfal mill-Ħamrun, li jidher li spiċċat Ntradmet f'darha stess. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 2:15 fi triq Joseph qabel skolaru fil-Ħamrun. Id-dar tal-familja ġġarrfet kważi għal kollox, parti mit-tifrik spiċċa f'sit ta' kostruzzjoni li fil-ħin tal-inċident jidher li kienet qiegħda tiġi skavata minn ħaddiema tal-kuntrattur. Xieda fuq il-post qalu lil One News li d-dar tal-familja Pace ġġarrfet f'ħakkatajn. Minnu fih waslu fuq il-post bosta vetturi tat-tifi tan-nar u ambulanzi mill-isptar Mater Dei. Il-ġirien għarfuhom mill-ewwel li fid-dar kienet tgħix Miriam u li f'dak il-ħin stet kienet id-dar. Nista' nikkonferma illi qed issir tfittxija għal mara illi kienet toqgħod fir-residenza privata illi il-bib prinċipali tinsab fit-triq Joseph qabel skolaro. Għalhekk nikkonferma illi qed issir tfittxija għal mara illi kienet toqgħod f'dal-post. Issa t-tfittxijiet għadhom ir-riżultat għadhom fin-negattiv. Kif tistgħu timmaġinaw l-operazzjoni mistennija tieħu anka fit-tul. Fuq il-post madamx ma wasal ukoll żewġa u qrabata li deru mbikmaw fuq ix-xwiek jistennew b'aħbara bit-tama li kienet għadha ħajja. Sorsi fuq il-post ikkonfermaw ma' One News li l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili lokalizzaw il-mowbajl tagħha. F'aġġornament lil ġurnalisti fuq il-post, il-kelliem tal-Pulizija Brandon Pizzani qal li fil-ħin tal-inċident Miriam jidher li kienet fl-ewwel sular tad-dar tagħha u li tfittxija li hija mistennija tieħu bosta sigħat. Kif tistgħu taraw l-operazzjoni hija waħda kbira, il-familji u residenti li joqogħdu fl-istess akkwati fl-istess triq kemm fuq din naħa u anke fuq il-triq l-oħra ġew evakwati sabiex ma jkunx hemm iktar periklu għalihom. Diet ukoll tfittxija minn barra mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili u wkoll tfittxija mill-sezzjoni tal-klieb tal-Protezzjoni Ċivili u anke qed issir tfittxija anke f'dan il-mument ukoll bid-drone sabiex jkun jista' forsi jkun hemm indikazzjoni ta' fejn il-persuna tinstab. Fuq il-post marru wkoll l-awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri li segwew mill-qrib l-operazzjoni li kienet għaddejja mill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili. F'kummenti lill-midja fuq il-post, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, Sandro Ketkuti, qal li din hija traċedja kbira, aktar u aktar jekk ikun hemm nies li weġġu jew war minn hekk li tilfu ħajjithom. Qal li jinsab bla kliem u nkwetat. It-tama li ssir ġustizzja u min kien responsabbli għal din it-traċedja jitabba bir-responsabilità. Is-Sur Ketkuti wiegħed li sejn lill-Gvern sabiex jaraw li n-nies ikunu siguri fi djarhom. Intant dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Claire Staffrad Zammit li ħatret bosta esperti biex jgħinu fl-inkjesta. Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.